L-edizzjoni ta' qarani issa tassibt li ġej se tkun waħda speċjali e kif waqt il-programm se jinġabru flus għall-missjoni. Il-flus kollha li se jinġabru f'dan il-programm fuq wan se jmorru għat-tfal f'pajjiżi foqra biex ikunu jistgħu jieħdu l-edukazzjoni ikollhom aċċess għall-ikel u l-ilma u anke jkollhom kura adekwata. Il-preżentatur ta' qarani issa Joseph Ketkuti għandu dan l-appell. Se niġbru għal-tfal tal-missjoni partikolarment darba għal dawk il-djar li Dun George Grima, il-mibku Dun George Grima li kulħadd jafu tant ħadem biex iwaqqa fil-pajjiż tal-Afrika, tal-Etjopja, tal-Kenja. Hemmhekk ħajkun hemm ħafna u ħafna u nafu kemm ħafna faqar għandu eluf u eluf ta' tfal u aħna nħossu sħana fis-sajf ikollna laċċ, daw hemmhekk m'għandhomx ilma, m'għandhomx ikel, m'għandhomx mediċini u wara issa rrid illi dan is-sajf jagħmel differenza. Il-daw it-tfal li żgur Dun George Grima qed iħares minn hemm fuq u jgħidilna iġbru ħalli nkunu nistgħu nittimgħu u nagħtu x-xorb u l-edukazzjoni u l-mediċini lit-tfal tiegħi.